Jesper Kristiansen ta' 30 sena inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti brabta mal-omiċidju doppju tat-Tabib Christian Pandolfino u Ivor Macejovski li seħħ f'Awwissu li għadda f'Taslima. Huwa ġie akkużat ukoll b'serq aggravat, possess ta' arma tan-nar waqt ir-reat, l-użu ta' karozza misruqa b'numri ta' reġistrazzjoni wkoll misruqa u s-serq tan-numri. Fil-qorti qal ukoll li m'għandux residenza fissa f'pajjiżna u li jaħdem online. Id-difiża mmexxija mill-Avukat Stefano Filletti rriservat id-dritt li din tikkontesta l-arrest aktar tard fil-proċeduri. Il-qorti qalet li mutara l-ebda raġuni għaliex tgħid li l-arrest ma sarx skont il-liġi. L-Avukat George Camilleri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali talab li l-qorti tordna li friżar fuq l-assi kollha tal-akkużat u l-qorti aċċettat. Brabta ma' dan l-omiċidju doppju qed jinżammu arrestati wkoll Daniel Muka u Viktor Dragomanski.